Sillej, fil-palazz fejn naħdmu u ġat waħda tinkiter li gerset il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Qabbadni biża' u dwejjaq fl-istonku tiegħi dal-ġardinar il-ġdid. Leħi, aqqas narah minn wara l-portiera marrit. Kemmu stramp. U jittafal fej ukoll qisu jqabbadni naqrek. Għax, jisni nafu x'imkien. Jisni ġili rajtu hekk. Jisuf xi ħajja oħra. Naqbad newden naħseb jien fuq il-ħarsijiet ma kienx statwa. Arem, ma nistax noqgħod innaddaf m'għandix moħħ. Imma, moħħ naqra ktipandi ta' ara x'għandillu. Is-serb ta' ħafna rjus. Darba kien hemm sultan li kellu 3 tfal. Fil-ġnien kellu siġra tagħmel tuffieħa tad-deb darba fis-sena. Bil-lejl kien jiġi serb u jieħu din it-tuffieħa. Is-serb kellu 7 tirjus. Is-sultan qal lit-tifel il-kbir biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. It-tifel il-kbir mar imma raqad u lis-serb ma qabdux. Is-sultan qal lit-tifel il-fustani biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. It-tifel il-fustani mar imma raqad ukoll u lis-serb ma qabdux. Is-sultan qal lit-tifel iż-żgħir biex imur jaqta' waħda mill-irjus tas-serb ħalli jkunu jistgħu jaqbduh. It-tifel iż-żgħir mar u meta ġie is-serb qatalu waħda minn irjusu u ħadd tuffieħa tad-deb il-missieru. Dan feraħ ħafna bih. L-għada, is-sultan mar ma' tfal biex isibu l-ħofra tas-serb. Il-ħofra kienet kbira ħafna. Is-sultan ġab ħabel twil u rabat qampina miegħu. Taħ it-tifel il-kbir biex jinżel fil-ħofra u qallu: meta trid intawwal il-ħabel doq 3, meta trid tieqaf doq 2 u meta trid intellek doq 1. It-tifel il-kbir niżel fil-ħofra ma wara ftit daq waħda u tellawh. It-tifel il-fustani niżel fil-ħofra imma wara ftit ukoll daq waħda u tellawh. Għalhekk niżel it-tifel iż-żgħir. Wara ftit beda jdoq 3 sakemm wasal fil-qiegħ. L-għar kien kbir ħafna u fih kien hemm bejta tal-asafar. It-tifel qatt iżoqqhom u meta ġiet l-asfura ħadet gost bih. L-asfura qaltlu biex jidħol aktar il-ġewwa fejn kien hemm misjuf. It-tifel ħa wieħed minnhom. Meta t-tifel iltaqa' mas-serb bdew jiġġieldu fl-aħħar qatlu. L-asfura qaltlu biex jirkeb fuqha u jieħu s-serb miegħu. Ħaditu fuq dara għand missieru. Missieru tant feraħ bih li għamlu sultan.